F'Għawdex għal darb'oħra saru ċ-ċelebrazzjonijiet brabta mal-Festa Nazzjonali tar-Repubblika bis-semm tal-President ta' Malta George Vella. Fid-diskors tiegħu il-President fost l-oħrajn tkellem dwar id-tbatijiet li għaddejjin minnhom bosta fis-silenzju. Il-hate speech fuq il-medja soċjali xi ħaġa moderna li nafu xi tfisser u l-bullying fiżiku jew virtwali speċjalment fost iż-żgħażagħ. Il-lista ta' dawn l-isfidi hija twila u kull ma jgħaddi aktar ma jgħaddi żmien iktar qed tkompli tevolvi, speċjalment minħabba l-użu tal-mezzi moderni tal-komunikazzjoni. Ħadd minnha m'għandu soluzzjoni għal dak kollu li qed insemmi. Iżda l-koll għandna ir-responsabbiltà u sehem x'nagħtu u l-appell tiegħi kemm lill-vittmi u l-iqrabathom huwa li jitkellmu u jfittxu l-għajnuna. B'hekk biss nistgħu nattakkaw dawn il-vizzi. F'Għawdex il-President kellem ukoll dwar temi oħra bħall-ambjent, l-immigrazzjoni u suġġetti oħra li qed jiġu diskussi fil-pajjiż bħalissa. Il-President għamel sejħa lil kull wieħed u waħda minna biex minkejja differenzi u diverġenzi nkomplu nfittxu l-għaqda ta' bejnietna u nħabirku għal paċi madwarna u lilin.